Il-kumpanija lokali li tipproduċi l-ħalib u prodotti derivattivi tiegħu Benna bħalissa qed tesperjenza nuqqas fil-provista tal-ħalib. Net News tkellem ma' Jonathan Zammit, Sales and Marketing Manager tal-kumpanija li qalilna li d-domanda l-ħalib frisk u prodotti magħmula mill-ħalib qiegħda dejjem tikber. In-nuqqas fil-provista hija dovuta għal żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni hija żieda fil-varjetà ta' prodotti li qed toffri l-kumpanija, fosthom prodotti lactose free u prodotti għal konsumatur b'kolesterol għoli. It-tieni raġuni hija żieda fil-popolazzjoni ta' pajjiżna, b'konsegwenza li żdiedet id-domanda għal ħalib u l-prodotti tiegħu. Barra minn hekk huwa naturali li l-baqar jipproduċu inqas ħalib fix-xhur sħan tas-sajf. Benna tuża biss ħalib prodott Malta u ma tagħmilx użu minn ħalib importat jew prodotti alternattivi u għalhekk dan in-nuqqas ma jistax jiġi solvut b'użu ta' ħalib minn barra. Bħalissa Benna qiegħda taħdem fuq pjan strateġiku fit-tul sabiex tkun tista' tlaħħaq mad-domanda tas-suq tul is-sena kollha u b'kunsiderazzjoni għat tkabbir fil-popolazzjoni u fid-domanda għall prodotti tagħha. Zammit qalilna li s-sitwazzjoni għandha tirritorna għan-normal fi ftit ġimgħat, hekk kif it-temperatura tibda tifriska ftit.